227 kumpanija li qabel ma kinux konformi mal-obbligi tagħhom dwar l-ingaġġ ta' persuni b'diżabilità issa wettqu l-bidliet meħtieġa u saru konformi mal-liġi li titlob li minn tal-inqas 2% tal-ħaddiema kollha ikunu persuni b'diżabilità. Il-Ministru għax-xogħol Byron Camilleri qal li għal snin twal kienet teżisti liġi fuq il-karta li ma kinitx tiġi nfurzata, iżda issa permezz ta' Labour Migration Policy qed tagħti riżultati konkreti. Din il-miżura waslet biex kumpaniji li kienu qed jevitaw l-obbligi tagħhom issa qed jagħmlu l-bidliet meħtieġa u jħadmu persuni b'diżabilità kif suppost, qal il-Ministru Camilleri. Il-konferenza saret fil-binja tal-Fondazzjoni Lino Spiteri, fejn il-kap eżekuttiv Esmeralda Mikallef Zerafa spjegat li l-fondazzjoni tat support lil aktar minn 1400 persuna b'diżabilità biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-isbaħ numru li ma semmix huwa l-86% retention. Vadiri mill-1000 u almost 500 persuna li aħna għenna biex jitlu fil-post ta' xogħol u biex jitħarġu fuq dak il-post ta' xogħol. Illum il-ġurnata huma gainfully employed, 86% retention. Vadiri fuq medda ta' 10 snin, kellu bżonn kulħadd għandu retention hekk fil-kumpaniji, so they are happy, l-employers huma happy magħhom. U hija importanti għax huwa riżultat vera pożittiv. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dan ir-riżultat juri l-impenn nazzjonali lejn il-valuri tal-indipendenza u d-dinjità li ġib miegħu ix-xogħol. Semmit ukoll programm ġdid biex jiġu identifikati nuqqasijiet fil-ħiliet ta' persuni li diġà huma impjegati. Fl-istess waqt ċifri uffiċjali juru li l-ingaġġ ta' persuni b'diżabilità żdied minn 1700 fl-2012 għal aktar minn 5600 din is-sena. Żieda rekord li tirrifletti bidla kulturali fis-suq tax-xogħol. Il-Fondazzjoni Lino Spiteri qed tkompli tkun punt essenzjali bejn il-persuni b'diżabilità u l-impjieg b'taħriġ u appoġġ skont il-kapaċitajiet individwali.